Nitlob lil Mulej jeħilsek minn kull periklu u terġa' lura d-dar, inħobbok ibni. Huwa dan il-messaġġ li waslet Josette Greg Darmanin, omm iż-żagħżugħ Karl Greg illi weġġa bil-mutur nhar it-tnejn li għadda fit-8 ta' filgħaxija u spiċċa f'qada kritika meta kien involut fl-inċident fl-inħawi ta' fejn qed isir il-proġett ta' Santa Lucia. Greg kien qiegħed isuq mutur tat-tip Yamaha R6 meta kellu impatt ma' strutturi li qed jintużaw biex jiġi ddevjat it-traffiku bħala parti minn dan il-proġett li għaddej fiż-żona. F'messaġġ fuq Facebook, Om Karl spjegat illi issa it-tifel inħareġ mill-ITU u jinsab fi swal is-sofor ta' Mater Dei. Dan kien sinjal inkoraġġanti għall-familja kollha anke fid-dawl tal-fatt li hu kien għamel xi ħin fil-periklu tal-mewt. Se ssibna dejjem miegħek fit-tajb u l-ħażin l-imħabba tagħna għalik hija bla limitu, kitbet Josette fuq Facebook. Dakinhar tal-inċident flimkien ma' Karl kien hemm ukoll it-tfajla tiegħu li ġarbet xi ġrieħi. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejn.